L-isptar Mater Dei qed isir bħal qorti. Fil-qorti taf meta tidħol u ma tafx meta toħroġ, filwaqt li fl-isptar tmur biex jarawk u ma tafx meta jmissek. Anke hekk il-pazjent ikun qed imut bil-kanċer. Din hija l-istorja ta' mara marida b'kanċer u li jidher li baqala ftit ġimgħat biss ħajja. Imma tama l-aħħar li tmut u għalhekk hi u l-familja tagħha jixtiequ li jibqgħu jesploraw kull possibilità li jista' jkun hemm biex tingħata l-kura. Iżda minkejja li dan jidher li huwa każ urġenti tawa appuntament għal Novembru li ġej. Kienu għalxejn it-tentattivi li jippruvaw jagħmlu l-qraba ta' din il-mara biex imexxu l-appuntament il quddiem kif spjegaw lill-ġurnal Kulħadd li jippubblika din l-istorja ta' Niket. Il-mara tilmenta minnu ġieħ persistenti fl-istonku tagħha u mill-isptar Boffa ridu l-għajnuna tat-tobba f'Mater Dei biex isiru testijiet aktar preċiżi dwar x'qed jikkawża l-uġigħ. Minkejja kull tentattiv mal-customer care tal-isptar, il-mara baqgħet fejn kienet u jekk ma tmutx f'Novembru jkun jista' jara t-tabib tal-isptar Mater Dei li huwa sptar state of the art.